Edin fil-housing estate tal-Marsa u ġejta hawnhekk biex niltaqa' ma' mara jisimha Doris. Għandha 69 years, ilha tgħix hawnhekk f'dal-housing estate aktar minn 40 sena u ftit ilu għamlet ni replacement u nixtieq inkellimha. Bonġu Doris. Mark jiena għandi pjaċir li inti milux għaddejt minn operazzjoni. Ejja, mitnid replacement. Kelli noqgħod ġewwa sakemm dejt niħilja iktar. Kont nitlaw ninżel biss meta kien ikolli l-appuntament tal-ibstar. Dak bil-forsi tinżommhom ma kont imbagħti biex ninżel sija biex nitla. Doris tgħidilna li binta qiegħda fuq siġġu tar-roti u ilha ma tmur tarhom mill-bidu tas-sena. Għandha t-tifla ma tistax tiġi. Tifla bil-wheelchair. Jiġifieri sa kif tkun ilha ma tiġi għawx ma tistax titilgħu it-taraġġ. Ilha ma tiġi hawnhekk mill-ewwel tas-sena. L-ewwel tas-sena. L-aħħar li ġiet għadu jgħinuha biex. Tidu tarfgħu l-wheelchair. Mala, m'iġġa' minn isfeża fuq. Wiltqajna wkoll ma' Ġanni li spjegalna t-tbatija li għaddu minnha r-residenti fosthom l-anzjani. Biex jittella ċilindru gas. Biex jitilaw biex xirijiet imsijek, l-anzjani, u biex jitilaw jonxru fuq il-bejt. Kolla dbatija. Bħalissa qed isiru xogħlijiet fil-fuq minn 100 blokka li qed igawdu 900 familja bir-rinnovazzjoni aċċessibbli ta' akbar permezz ta' proġett li qed ħaddem l-Awtorità tad-Djar. Proġett immexxi mis-Segretarjat Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali u s-Segretarjat għall-Fondi Ewropej kofinanzjat mill-Fondi Ewropej għall-Iżvilupp Reġjonali. Issa bilkum di ta' tal-lift, il-ħajja tkun ħafna ħjaru. Għamlunna ħafna affarijiet, għamlunna s-sensor fejn qabel kont noqgħod nitfa' ċabetta biex min jiġi biex jitilgħu. Anka fil-fatt li darulna twieqi u darulna l-kumun kollu ġie appartament modernu xi ħaġa sabiħa. Il-lift ħadkun differenti ħafna. Min ikun ma jiflaħx it-tlatara xogħek, għandu l-kumdità.